Għal ħafna l-ekżema hija kundizzjoni fil-ġilda li toħloq skundita kbira lill-pazjent. Ħafna jafuha biss bħala irritazzjoni fil-ġilda li wieħed irid kontinwament jieħu ħsieb. Ftit forsi jifhmu l-uġigħ li l-pazjenti b'din il-kundizzjoni u qrabathom jgħaddu minnhom meta l-każ ikun sever. One News iltaqa' ma' Melissa Zarb, om ta' żewġ tibniet u segretarja tas-Soċjetà Maltija dwar l-ekżema li minkejja kollox ma ħallitx il-kundizzjoni li twildet biha twaqqafha milli tgħix ħajjitha. Spjegat li għalkemm il-ħakk kultant huwa insapportabbli mhux l-uniku inkwiet tal-pazjenti bl-ekżema. Huwa kkalkulat li 3 sigħat kuljum nies li jbatu bl-ekżema jużaw dak il-ħin 3 sigħat biex jikkuraw l-ekżema. Niġri għandek 3 hours a day dedicated just biex inti tikkontrolla u timmanagja l-ekżema. Għal-parents diffiċli ħafna u anke l-partner li jkollok. Spjegat ukoll li l-ekżema severa għandha tendenza wkoll li twassal għal depressjoni. U depressjoni mhux biss il-pazjent. Da mhux kulħadd, speċjalment tal-ġenituri, diffiċli li jaraw it-tfal qed ibatu. Mbagħad anke hemm lat finanzjarju. Fejn lat finanzjarju hemm li inti tara li qed tonfoq il-flus biex tfejjaq it-tfal tiegħek speċjalment u tara li l-uġġett mhux qed jaħdem hija frustranti ħafna. L-ekżema mhux faċli meta tkun severa timmaneġja. Bħalissa is-soċjetà għaddejja b'diskussjonijiet mal-gvern biex mediċini għall-ekżema jibdew jingħataw b'xejn. Sissa dawn il-mediċini huma disponibbli biss għabbażi ta' ħlas li ħafna drabi il-familji ma jkunux jifilħu għalih. Hemm mediċini daqsxejn għaljin li għandhom qegħdin fl-Ewropa available bħalissa u Malta dom ma daħlux biss hemm diskussjonijiet għaddejjin fejn hopefully once li jiġu Malta at least jingħataw dawk il-mediċini b'xejn lill-pazjenti li jbatu bl-ekżema u anke pazjenti oħra x'jgħoddu għal pazjenti oħra bi skin diseases oħra. Melissa qalet li s-sibt membri mis-soċjetà se jżuru 12 spiżerija madwar Malta biex jgħaddu informazzjoni dwar il-kundizzjoni u x-xogħol li tagħmel is-soċjetà. Għalkemm l-għarfien u l-aċċess għal mediċini huwa kruċjali fil-ġlieda kontinwa kontra l-kundizzjoni, Melissa kellha messaġġ importanti għal kull min jgħix bil-kundizzjoni. Kuraġġ. Qatt ma waqfitni mill-insifer, pereżempju, ovvjament nieħu l-affarijiet neċessarji l-mediċini miegħi for precaution, anke ġifieri jekk tkun mild, xorta ntella kollox miegħi għal jista' jkun. U pereżempju mal-familja ngħidilhom pereżempju llum m'iniex qiegħda tajba daqshekk u jifhmuni, jiġifieri jrid ikun hemm dik ir-relazzjoni f'kull kundizzjoni, mhux ġast fl-ekżema. L-importanti nara li inti taċċetta dak li għandek li tkun idbati bih. U titkellem dwarha ħalli inti tgħin anke mhux lilek innifsek imma ta' madwarek to deal with the problem, bażikament. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.